When I come to the end of the road and the sun has set for me, I want no right in a gloom-filled room. Why cry for a soul set free? Dawn huma l-ewwel strofi tal-kanzunetta Sara tal-grupp Malti Winter Moods. Huma il-kliem li jiddeskrivu lil Sara Farrugia, it-tfajla ta' 15-il sena mill-Birgu li nhar is-Sibt illi għadda ntlaqtet minn karozza fi vjal kottoner fil-Birgu li iżda sfortunatament tard il-ħadd bil-lejl tilfet il-battalja mal-mewt. Il-ġenituri ta' Sara, Marco u Mary Grace, qalu lil One News li huma semmew lil bintom għall-kanzunetta tal-Winter Moods. Jgħidu li din il-lirika se tibqa' f'album hekk kif bintom ġrala l-istess. This is the journey we all must take, and each must go alone. It's all part of the master's plan, a step on the road to home. Sara ilha mis-Sibt filgħodu tinżamm ħajja fuq il-magni sakemm il-ħadd għall-ħabta ta' 11 ta' bil-lejl il-ġenituri ħadu l-ikbar xokk ta' ħajjithom, hekk kif ma kienx hemm iżjed tama illi tibqa' ħajja. One News huwa informati li l-ġenituri ta' Sara għażlu illi bintom tibqa' tgħix f'ħadd ieħor. Fil-fatt, b'ġest nobli huma taw il-kornea, il-fwiet, il-qalb u l-kliewi tagħha. Din is-sena Sara kienet se tibda tattendi il-Junior College. Il-ħolma tagħha kienet illi tmur taħdem Brussell u anke kienet qed tistudja l-lingwa Spanjola weħeda. Kienet dilettanta tal-mużika tant li kienet iddoq il-klarinet mal-għaqda Madonna tal-Grazzja Banda San Michiel ta' Ħażabar u mal-banda tal-Partit Laburista. L-inċident traġiku tas-Sibt seħħ ftit passi bis-silbot mid-dar tal-ġenituri tagħha. Sara flimkien ma' huwa ħarġu mill-appartiment tagħhom li jinsab eżatt faċċata tal-kumpless sportiv tal-Kottonera għal ħabta ta' 8:15 filgħodu fejn hija kienet se twasslu il-ground tal-futbol għat-taħriġ. Iżda kif kienu għadin jaqsmu it-triq huma ntlaqtu minn karozza misjuqa mir-raġel ta' 38 sena minn tal-Bierah li kien sejjer lejn il-ground tal-futbol sabiex jikkowċja l-itfal fosthom lil ħu Sara. Kien hawn illi sewwieq laqat l-itfal bit-tifla taħbat rasa mal-windscreen. Fost dawk li marru mill-ewwel fuq il-post tal-inċident kien hemm il-ġenituri tagħha li malli semgħu il-kommozzjoni barra triq ħarġu jiġru biex jaraw x'ġara. It-tfajla iddaħlet l-isptar fil-periklu tal-mewt, iżda Sara mietet l-għada bil-lejl. Dan huwa it-tieni inċident fatali f'jumejn. Is-Sibt ukoll Filomeno Bonavija ta' 55 sena minn Mosta tilef ħajtu f'inċident tat-traffiku fit-triq li mgieret Farrugia. Bonavija kien sejjer jara lil missieru fir-residenza ta' San Vincenz de Paul. Hekk kif kien se jdur sabiex jidħol għar-residenza, mill-istess triq kienet nieżla ġagwar missjuqa minn żagħżugħ ta' 19-il sena minn Ħamrun illi baqgħet dieħla fil-ġenb tal-pikap ta' Bonavija. Mal-impatt il-pikap inqaleb fuq is-saqaf u tkaxkar għal diversi metri. Bonavija kien iċċertifikat mejjet fuq il-post filwaqt li s-sewwieq tal-ġagwar ma sofra ebda ġrieħi.